Isma, turini x'tagħmel? Nista' nurik, Ej, ħanibdew mela, mhux ħanibdew. Mela ejja. Ħanibdew nissettjaw. Mela ħanibdew Mela, ej ħanara. Mela jingħadni imbelħa, ma nafx saċċuni jiġri ġew. Asna għax jismek ukoll fix kien. Paul Green ma mis-serku. Paul, tista' tkun tgħid li x'inti tagħmel. Xa tagħmel issa? Ta' massa fuq l-sonku tiegħi. Xa jagħmel? Ta' massa. U nżeppi, zeppi għafħat. Nejnu naqra jena kollu bżon lajnu minna l-assistent fil-shows tiegħu l-prekarita. Xa nagħmlu zeppi? Għanti daqtej. Jaħsu x'għamillek. Ejja ma. Tlaqna. X'ħanamlu issa? Ħana l-fatrafu tal-ħadita Sewwa? fih 100 kilo, ħana l-faboni. Bonok. Boni. Okay. Okay? Okay. Mela ħanaraw kif ħanamlu. Ħanaqbad. Ux niġbed. X'għamilna llum ġejni? Tu weġġa minn floku.